Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum jiena u Lino li huwa bidwi organiku. Normalment hawnhekk qegħdin fl-għalqa tiegħu, imma aħna naraw kif mill-esperjenza ta' bidwi illi normalment għandu l-esperjenza tal-bidja organika nistgħu nitgħallmu kif ukoll nkabru u f'dal każ ħankabru il-ħass ikkabuċċat. Iva, jgħidulu iceberg lettuce m'għandux jaqsam xejn mas-silġ ta'. Imma għall-informazzjoni din li jgħidulu iceberg għaliex meta beda jiġi prodott bi kwantità kienu jittrasportaw, dan qed insemmi l-Amerika, minn stat għal ieħor u kienu jippakkjaw jagħmlu s-silġ madwaru. Għabek semmew għalawlu di tal-iceberg insomma, għax is-silġ m'għandux jaqsam xejn magħha, sempliċement biex jittrasportaw fih. Iva, dina pjanta faċli biex tkabbara, tħobb tikber ġeneralment fix-xhur friski kesħin. M'għandek mill-ħabta ngħidu minn Settembru, Ottubru sal l-ewwel tas-sena, hekk is-sena tibqa' dejjem. U anke jikber ukoll fix-xhur tar-rebbija wkoll, fix-xhur friski. Pjanta li f'xahrejn tħawwilha u taqtaħħa tilħaq f'xahrejn ta' ġifieri fast grower ħanejdu. Issa di biex dal-każ pereżempju aħna xtrajnihom minn nursery. Iżgħir inti naħseb ir-rakkomandazzjoni la darba din tikber kull xahrej jekk trid tkabbar għad-dar, inti kważi jaqbillek tmur kull xahar jew kull tliet ġimgħat il. Ekku faċli tixtri u ħanajdu kif dan dak li jkun jekk irid 4 pjanti mhux se joqgħod intriga biż-żerrija u x'naf jien. Issa l-informazzjoni dina da xitel jitnislu miż-żerrija tal-ħassa li jkunu intażlu apposta biex jipproduċu iktar ħass. Tkun ħassa li ħallit tikber issebbel u jieħdu żerrija minnha. Issa ma nsilli mad-dar aħna eħfef kapaċi li wieħed imur in-nursery u jixtri hekk. Issa din trid ħamrija ħafifa, b'ammont ta' fertilizzant, tisqija regolari u jekk qiegħda pot irid ikollha drainage tajjeb ukoll. Jew inkella fil-miftuħ għandek ġardina, din titħawwel qisu dawk il-15-20 centimetru bejn waħda oħra u trid 20 centimetru. Iva, trid, forsi hija anke 30. Għax tikber? Tikber, jkollok art tajba. Tikber daqs kambarija, insomma. U f'każ li qed titfaħħa ġo pot, dak id-daqs mela waħda ġo kull pot trid tagħmel? Waħda sakemm ma jkollekx kontenatur tawwali u tagħmel waħda fuq waħda u xorta jrid ikollok ammont ta' ħamrija jrid ikollok dak il-15-20 centimetru fonta u anke wisa' bewiet ieħor l-istess wisa'. U trid tagħmelhom kif qed ngħidu bej 20-30 cm. Kemm iddum biex tikber minn hekk għal meta inti tista' tibda tnaqqar minnha? Ara, ma' xahrejn ikun it-temp sħun, tkun iffurmat u lesta. Kikun daħal iż-żmien trid xahar nofs forsi jien daqsxejn iżjed. Imma f'xahrejn jkun il-ġranet sbieħ. U għal min kun qed ikabbar għad-dar, jattakka xi ħaġa hija sensittiva? Ġo pot għandek inqas inkwiet. Insetti jikluha, anke għasafar ġieli naqruha. Ovvjament il-bebbux. Mela, grazzi Lin, grazzi tal-informazzjoni, ovvjament hekk nistgħu nħeġġu n-nies li min irid ftit ħass frisk jista' jkabbar ġol pot u jkollu joħroġ barra jqaċċatu hekk. Grazzi tal-informazzjoni, jiena nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.